Il-minuta tibda issa. Vanessa Manjon, Kap Eżekuttiv tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta. Għaliex l-Orkestra Filarmonika ta' Malta? L-orkestra dejjem kienet xi ħaġa l-qalbi ħafna. Ovvjament għamilni bċertu kuntentizza f'dan ir-rwol, għandi l-opportunità li nkabbarha iżjed, inkabbar in-knowledge fuqha. Timraħ iktar barra minn Malta wkoll, tirrappreżenta wara kollox l-Orkestra Nazzjonali u qed tirrappreżenta Malta u ovvjament ħadd tagħmlek ċertu kuntentizz iktar. U x'tib ta' bidliet tixtieq tara f'dan is-settur? L-ikbar challenge hija li inħallu l-udjenza tikber fejn ma jibqgħux jaħsbu li l-orkestra qegħdem mal-mużika klassika biss, ħalli l-orkestra tkompli tkabbar ir-repertorju tagħha u l-udjenza tagħha u fejn nagħmlu iktar seasons ta' challenges, mużika diversiva, importanti, opportunitajiet kemm għaż-żgħażagħ tagħna u għall-mużiċisti wkoll li huma professjonali fejn komplu anki jkabbru r-repertorju tagħhom u jimirħu iktar barra minn xtutna wkoll.